Nas kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniċ jizda joġobni li herġaluna nitri ħazina u jibda jiex Atuni widen u hersu leha jisimu lemni u tidurru Patnamel makum li jibqal dejjem dini meħabti skont il-wedin. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis bħal kull nhar ta' Ħadd inġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Ninsabu fit-tielet ħadd tal-Avvent. Il-liturġija tal-kelma llum tistedinna biex nisemgħu il-kelma tal-Alla l-ilma ħaj, l-ilma li jagħtina l-imħabba u l-ferħ veru. Ġesu jieqaf mas-Sammaritana għax jħobba b'mod differenti mill-li ħabbewha ħafna bħalma jħobb lilna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija, għal din l-liturġija tal-kelma u l-Ewkaristija jew nirrikonoxxu ħtijietna, naraw fi ċaqqasna lill-Alla u lill-proxmu tagħna u nitolbu maħfra. Fakkarkom li l-qudis tal-lum jabsu fraġu għarroħ Lorenz Aġus. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-klim u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u li l-komħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla kull ħniena u tieba ġejja minnek, int u rejtna l-issam u t-talb u loti tal-karità lil-foqra, jatuna l-qawwa kontra d-dnub. Ħares nitolbuk fit-tieba tiegħek lejn din l-istqarrija li taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħna taqqalna, ikollna dejjem l-għajnuna tal-ħnina tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek, Ġesu Kristu, Sidna, li juħallhom jekk jgħix u jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Għatina ilma x'nixorbu. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-poplu qabdu l-għaġġ u gemgem kontra Mosè u qal: Għalfejn tellajtna hawn mill-Eġittu biex toqtol lilna, lil uliedna u lil bejjem tagħna bil-għaġġ. Mosè jgħid quddiem il-mulej u qal: X'se nagħmel lil dan il-poplu? Ftit ieħor u jħaġruni. Il-mulej qal lil Mosè: Għaddi minn quddiem il-poplu u hu miegħek xi wħud mix-xjuħ ta' Iżrael. Hu f'idejk il-ħatar li bih kont drabt ix-xmara tan-Nil u mur. Arani jien noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħoreb u int aħbad il-blat u toħroġ minnu l-ilma u jixrob il-poplu. U Mosè għamel hekk quddiem ix-xjuħ ta' Iżrael u l-post semmuh Massa u Meriba għax hemm tlowmu wlied Iżrael u ġarbu lill-mulej meta qalu il-mulej fostna jew le. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ngħidu flimkien illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bilena lill-mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna.
Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħaj, nannulu bajjat ta' ferħ. Ngħidu flimkien, illum jekk tisimgħu leħen il-mulej, la twibsux qalbkom. Ejjew inqumuh u nixteħtqu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mira tiegħu u n-naċ tiegħu. Ngħidu flimkien, illum jekk tisimgħu leħen il-mulej, la twibsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom f'Meriba bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u tantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Ngħidu flimkien, illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna isliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna idħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu il-glorja ta' Alla. U din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Mela, meta aħna konna bla saħħa, Kristu, meta wasal iż-żmien miet għal ħżina. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għat li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna mitinbin. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Mulej, inti tassew is-Salvatur tad-dinja, għatini l-ilma tal-ħajja biex ma jaqbadnix il-ħaġġ. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Samarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien ta' lill-ibnu Ġuseppi fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien għall-ħabta tas-sitt u Ġesu għajjien kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Ġesu qalilha għatini nixrob. Id-disċipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu kif? Intludi titlob li Samaritana biex natik tixrob. Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Samaritani. Ġesu wieġibha, kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku kont int titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, mnejn se ġġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bejr huwa font? Jaw int aqwa minn missierna Ġakob li tagħna l-bejr li minnu xorobu u wliedu u l-imrieħel tiegħu. Weġiba Ġesu, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' teħlaġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bilanċ. L-ilma li nagħtih jien isir fi ħajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix l-ħaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Int profeta, Sinjur, milli qed nara, missirijietna kienu jaduraw lil Alla fuq din il-muntanja. Immintom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lil Alla jinsab Ġerusalem. Għalilha Ġesu, minni, mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-missier anqas Ġerusalem, intom taduraw lil dak li ma tafux, aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi sija anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw
lill-missier fl-ispirtu u l-verità. Għax il-missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa spirtu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispirtu u l-verità. Qaltlu l-mara, jien naf li ġej il-Messija dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi kollox iħabbrilna għalila Ġesu jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara, tant li meta ġew ħdejja bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u għad hemm jumejn. Mbagħad ħafna oħrajn hemmnu minħabba kliemu. U lill-mara qalula issa mhux għax għedtilna int qegħdin nemmnu, imma għax aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew u s-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. It-tema prinċipali tal-liturġija tal-kelma llum ovvjament indunaw hija l-ilma. Anke fl-ewwel lezzjoni, tinsewx l-ewwel lezzjoni dejjem meħuda mill-Antik Testament. U aħna nemnu li l-Bibja jridu naħduha fil-globalità tagħha. M'hemmx Antik Testament mingħajr il-Ġdid Testament u l-Ġdid Testament jipprevedi jew jieħu for granted l-Antik Testament. Ġifieri wieħed jipprepara lil ieħor. Jiena llum ħanitkellem fuq żewġ affarijiet. Id-dialogu, din forsi taqbżilna meta naqraw dan il-Vanġelu tas-Sammaritana. Ġesu jagħmel dialogu ma' din il-mara u fuq id-dialogu huwa fuq xiex, fuq l-ilma. Imma liema ilma. Ħanerġgħu immorru ftit lura tiftakruh l-ewwel ħadd tar-Randan kien hemm dialogu ma' mara. Il-ktib tal-Ġenesi għalhekk qedtilkom bl-Antik Testament. Ix-xitan jiddialogu għalfu li hija storja ma qedtilkom fiha ħafna xwiet jitgħallem. Jiddialogu ma' mara, ma' Eva. Wieħed fl-Antik Testament ix-xitan qed jara lil-Eva u l-Adam ferħanin fil-paċi ta' Alla u l-intenzjoni tiegħu li jkisser din is-serenità, ikisser il-paċi fil-qalb tal-bniedem waqt li d-dialogu tal-lum huwa bil-maqlub. Ġesu li huwa l-verità bid-dialogu tiegħu bil-paċenzja tiegħu iwassal lil din il-mara għal perfezzjoni. Din il-kelma tal-Alla. Ix-xitan giddieb, fil-fatt id-dialogu ma' Eva kien kollu gideb. Nuqqas ta' sinċerità. Id-dialogu ta' Ġesu ma' Sammaritana kien il-verità, anki hi kienet sinċira miegħu. Ammettiet li kellha 5 irġiel. Illum ma qrajniex il-verżjoni twila u verżjoni itwal tal-Vanġelu fejn tajlu iva. Għax huwa qalla mur ġib ir-raġel, qaltlu jiena m'għandix raġel. Jiġifieri dak li f'qalbna itellifna l-paċi għax aħna niddialogaw ħafna fil-ħajja tagħna, mhux biss man-nies, imma anke dik li ngħidu bil-Malti bejna u bejn ruħna. Dak id-dialogu li lilek jieħodlok il-paċi minn qalbek ma jkunx ġej minn Alla. U jwassal għal ġlied u l-firda. Fil-fatt id-dialogu ta' Eva ma' s-serb wassal għal ġlied anke bejn Adam u Eva. Adam bida jwaħħal f'Eva li tagħtu l-frotta u Eva mhux is-serb joħloq l-inkwiet. Id-dialogu ma' Alla ta' din is-Sammaritana wassal għal verità. Mela ħanitilqu minn hawn. X'inhu dan l-ilma ħaj? Dak l-ewwel punt li rrid nagħmel. It-tieni punt l-ilma ħaj. Kulħadd ifittxu fil-ħajja. Jiena, intom, kulħadd din huwa l-imħabba vera. Attenti ta' l-imħabba vera, mhux l-imħabba fiżika li hija riflessjoni, suppost tkun riflessjoni tal-imħabba vera. Is-Sammaritana kienet qed tfittex għalhekk Ġesu il-minjara sinċir, il-minjara li qed jipprova jħobb b'sinċerità ifittxu ta' din il-mara aħna għalkemm impenġuha li hija prostituta jew li kellha 5 irġiel
ma kienx tort tagħha ta' sa ċertu punt, u ngħidulkom għaliex fil-liġi ta' Iżrael u anke tas-Sammaritani ir-raġel biss ta' jagħti d-divorzju. Il-liġi ta' Mosè, x'imbagħad Ġesu biddilha l-liġi għal dak li qatalha ma jfirdux il-bniedem. Ir-raġel biss ta' jibgħat il-mara. Jiġifieri din il-mara għaddit minn tbatija kbira. 5 irġiel daħqu bija. Għalhekk li Ġesu qaltlu jien m'għandix raġel, tant damet tfittex il-vera mħabba li mbagħad ma min sabet poġġiet litteralment. Ma min kienet meta Ġesu mar ikellemha ma kienx ir-raġel tagħha, imma għadet ma min sabet. Għadet ma min sabet. U Ġesu lilna ifittixna fil-mumenti l-aktar diffiċli għaliex ħarġet dak il-ħin din il-mara. Titkun miġnun biex toħroġ fis-sija jew f'nofsinhar tiġbor l-ilma. L-ewwel qed xemx tisreġ. Sakemm tasal id-dar fiġ-ġarar tal-fuħħar l-ilma apparti tbatja biex iġġorru, ħajsir misħun. Normalment imorru jiġbru l-ilma filgħodu kmieni qabel ma titla' x-xemx. U biex iservihom għall-ġurnata kollha wkoll. Inti fl-ofsinhar ġa kellek bżonn l-ilma għax kienu jafu minni n-nies. U ma rriditx tiltaqa' ma' nies fuq il-bir. Għax kienu joqogħdu jitzikawha li mara ħażina. U Ġesu imur ifittixha. U għalhekk provat tfarfru, int Sammaritan li għalfejn qed tkellimni, x'ħasbet Marija. Tinsewx fuq il-bejr, kien il-post il-bejr fl-Antik Testament fejn kienu jsibu l-arusa biex ngħidu hekk, Mosè fuq il-bejr saba l-mara tiegħu, Iżak fuq il-bejr u fuq l-istess bejr ta' Ġakob. U s-Sammaritan dan ieħor dan ġej jipprova jtini mħabba oħra biex jitħaq bija bħalma kienu l-5 l-oħra. Prova tfarfru. U Ġesu bil-mod il-mod kien qed jurija x'tip ta' mħabba kien iħobba. Ġesu kien ried isalvala ruħa bħalma jagħmel magħna ta' u ma jagħtix każ tad-dnubiet tagħna. Din importanti fid-dialogu tagħna ma' Alla dak li jedna nkunu sinċiri. Ġesu quddiem is-sinċerità biex ngħidlek jinħall bl-imħabba. Nammettu li aħna midinbin u Ġesu jinħall qudiemna. U hekk għamel ma' din il-mara għax qaltlu l-verità. U bil-mod il-mod wassala għal vera ilma. Għalhekk l-ilma ġaqiegħed ġo qalbna għax hu Ġesu. Għalhekk ma jkollokx aktar bżonn tmur tiġbor ilma għax l-Ispirtu tal-Alla ġaqiegħed fina. U ilma li ma jtikqattax aktar. Araw Ġesu lil din il-mara kemm ħabba u ħabba b'imħabba differenti mill-inħobbu aħna. Idu nagħmlu distinzjoni bejn imħabba fiżika li suppost tkun riflessjoni tal-imħabba vera. Imma Ġesu, ħanejdilkom, intom tifhmuni ta' tiftakar meta kont ta' Ros jew l-ewwel imħabba. Jiena qabel ma kont qassis ħanejdilkom issa għal volja fuq it-television ma jimpurtax. Kont ta' noħroġ ma' waħda. X'niftakar minn dik ir-relazzjoni jiena? Qabel ma sirt qassis ovvjament dan ta'. X'niftakar? Jien ma niftakarx l-imħabba fiżika, niftakar dawk il-mumenti li ġna passiġġata u tħaqna daħqa. Niftakar meta kelli bżonn l-imħabba tagħha f'diffikultajiet fil-ħajja u sibta. Niftakar meta jiena sabet li dak li għax dik il-vera mħabba u din id-distinzjoni aħna illum x'qed jiġrilna qed nagħmlu u nibbażaw l-imħabba tagħna fuq il-fiżiku biss. Fuq il-fiżiku biss. U għalhekk Ġesu din mara ħabba b'mod differenti. Ġesu jħobbna b'mod differenti lilna. U din l-imħabba li ħobbna biha Ġesu qiegħda fil-qalb tagħna u rridu nsibuha. Issa tieħdux għalikom anke jiena u anke intom. Kulħadd għandu xi mara jew xi raġel ma mhux fiżiċità illi bħal huma l-flus. Impoġġu l-imħabba tagħna fuq l-unur, fuq il-flus, iktar milli fuq affarijiet oħra, fuq il-vera mħabba. Jiġifieri
x'inhu milli ma' għajn qegħdin nixorbu aħna fil-ħajja tagħna? X'inhi l-għajn li qed naħseb li tagħtini l-ħajja lili? Il-flus, l-unur, il-ġid tad-dinja, dan li qed naħseb li ħajimli li qalbi bil-ferħ. Din id-domanda nagħmluha ta' fil-familja tiegħi. X'inhu? Milli min il-għajn li jien qed nixrob minnha? Illum id-dinja tgħidilna biex nixorbu minn ħafna ejju. Noqogħdu attenti. Ġesu jgħidilna hemm għajn waħda biss, l-għajn tal-verità. U l-aħħar punt nieqafaw. Din il-mara x'indunat x'għamlet. Telqet tiġri, il-ġarar ħallithom, l-imħabba fiżika ma kellix bżonna aktar, l-ilma fiżiku telqet mingħajr il-ġarer, ħadet il-kelma talla l-ilma li sabet fir-ruħ tagħha fil-qalb tagħha li kulħadd għandu u marret tixxandru mad-dinja kollha. Eżiż. Fil-vera mħabba, kif qedtilkom niftakru biss dawk il-mumenti żbieħ feqsamna ma' xulxin, faħabbejna verament, faħadna paċenzja b'xulxin. Ġesu paċenzja kbira isibna fil-momenti ta' dnub tagħna, fid-diffikultajiet tagħna, bid-dnubiet tagħna, ma jagħtix każ ta' dnubiet, jagħti biss każ ta' sinċerità u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nisimgħu il-Ġesu. Intuħ ċans f'dan ir-randan ikellimna billi nimmeditaw anke l-kelma talla. Għax da kollu li jettina u li samt magħkom minn hawn ħareġ ta' mhux ivvintajtu minn hawn mill-kelma talla. Tirrifletti fuqha imma, tagħti l-ħin, tagħti prime time ngħidu bl-Ingliż lil min tħobb lil Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Sir qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet bnedmin mal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu. Verġni u sar bniedem, salbu ħalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fi tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema jiet fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja b'xi jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda, maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Kollha fiduċja fl-imħabba tal-mulej jew nresqu t-talb tagħna u ngħidu mulej għatina l-Ispirtu tiegħek. Mulej għatina l-Ispirtu tiegħek. Kun mal-Knisja tiegħek mulej biex tgħin lil kull bniedem jiltaqa' mal-imħabba vera tiegħek nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu tiegħek. Mulej dawa l-setanin tal-art sabiex jarfu jirrispettaw id-dinjità ta' kull persuna u jaħdmu għal paċi nitolbu. Mulej jagħti l-kuraġġ meħtieġ lil ħutna li għaddejjin minn żmien ta' prova biex f'kelmtek isibu l-qawwa fil-mixi tagħhom nitolbu. Mulej inti offrejt lis-Sammaritana l-ilma li jaqtalax għamil nfittxu dejjem dan l-ilma u nimmeditaw u ngħixu l-kelma tiegħek nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu ħatkun din omna li tfakkarna l-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien sabiex aħna wkoll narfu nuru ħniena ma' xulxejn nitolbu. Isma' talbna mulej u isqina l-ilma tal-kelma tiegħek li ma jispiċċa qatt għaliex fi żbejk insibu l-paċi ta' qalbna bi Kristu Sidna. Hennalina mulej, hennalina mulej,
Ennalina Snake mulhein ollulub Dan ismana Halish figi tamayna Finike Ennalina mulhein Ennalina So benin midnubit halimoti Midolbuk trott il-mafra tal-sara Ennalina mulej Ennalina Nadda flubna mit-teba tal-ħtijam Saħana bil-faraġ tal-ħnina Ennalina mulej Ennalina Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek b'dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek u bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dnubietna, għenna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għaligna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddejsa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U kif talab lis-Samaritana ta' teħt tixrob minnu feħ nissel fiha d-don tal-fidi u weraġ kbir għat-twemmin tagħha li kebbes fiha n-nar tal-imħabba tiegħu. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti Smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewit. Mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewit. Qaddejs tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu wixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salib l-qawmin tijek. Għalek aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr xoġbuk til-qana un qudiemek biex naqduk. U mitxu kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari llum nitolbu għal Roħ Lawrence Aġus. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħelna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan il-missier li tant iħobbna, dan il-missier li jistennina biex jagħmel dan id-dialogu magħna, hekk għallimna li bentijew nitolbu nittalbek sabiħa tal-missierna għalhekk ejjew bil-qalb nerfgħu qlubna lejn il-missier u nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li trid fija li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu ħajja ta' dejjem ma ġiblix purfukot. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi milikitha għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għadwanzini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis pal-kiku ma konċ tijin tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, izdan hobbok, qalbi kolla,
haiti kolla jinarrit. Lile kain talena kolla, sita kollo shin warrab. Mish yahasra, isil fruha, flokt yugitek in jarrab. Henna lia, o Gesù, scurat manzini, izdan hobbok, qalbi kolla, haiti kolla jinarrit. Allah tiye yinsammartek, al quiskif ramas halim. Waqtinti haiti sommi, falbeg bozzat ahabim. Henna lia, o Gesù, scurat manzit, izdan hobbok, qalbi kolla, haiti kolla jinarrit. U Ġesu Ewkaristija nitolbuk tienna biex fid-dialogu tagħna miegħek meta tfittixna u meta nfittxuk aħna, tina l-grazzja nkunu sinċiri. Tina l-grazzja li nisimgħu l-kelma tiegħek, li nixorbu mill-lajn tal-verità li huwa int, dak l-ilma li ma jispiċċa qatt. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna sa minn din l-art imtlejna bl-ikel spiritwali fiċ-ċikontana nitolbuk biex dak li qed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru iwettquh bl-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi. Meditazzjoni tal-kelma Alla nfakrukom mill-ġdid fil-meditazzjoni ta' kull nhar ta' erba' matul dan ir-Randan, fid-9 ta' filgħaxija jew fis-7 ta' filgħaxija dejjem għażlu l-aħjar ħin għalikom. Kif ukoll kull nhar ta' ħadd f'dan is-santwarju fis-6 u nofs ikun hawn il-lezzjon divina. Il-karità fi żmien ir-Randan u żmien fejn fih nitalmu nagħtu widen lil dawk li huma fil-bżonn għalhekk inħeġġukom biex tpoġġu xi offerti tagħkom fil-qalb tal-karità li hemm fuq l-artal tal-ġenb. Pasta ngħid bris is-seminarju brabta mal-festa ta' San Giuseppe nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fis-7 ta' filgħaxija ser tinżamm pasta ngħid bris is-seminarju Maġġuri. Il-biljetti jinkisbu bil-ċemplu is-seminarju fuq il-numru 2155-6479. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd ta' mistrieħ. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salib il-den. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, nifet sejfin jikmet, kem dbar